Għal-Mirjam dalli l-istat ta' emerġenza mu sej bidda xejn u meta mistoqsija jekk għalija jiex emerġenza l-fat li n-nisa n-sitra spiċaw mutu f'din is situazzjoni il-ministru għalet biss se nibqaw iffukati. Dan kollu ħareċ minn briefing jħor li s-sar fil-maluq għal-ġurnalisti fejn il-ministru Mirjam dalli għalet li ma seteċ tantiċipa din il-situazzjoni tal-qtuħ ta' dawl għalix skonti ma kienu imbassra temperaturi da' stantolini. Dwar il li l-gvern indirizza l media Miriam dalli li il-kwistjoni miex politiku, iżda ma raġuni għaliex il-briefings mumiex miftuħin għal-kameras bħala medja madwar il-pajis et ikollna tmin xsarat kull-jum marbuta mal provvista ta' dawl bil-gvern għad ma' meta' il-situazzjoni seterġa terġa tiġilura għan normal.